Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, Burger King, Majoka Spas. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. Glenn Vella, kif int? Tajjeb ħafna, u lejqet għabek tajjeb immens. Ħanajlek, Glenn, inti naħseb li kiku il-Maltini kollom jużaw aġġettiv biex jiddiskrivuk lilek, jew anki jiena kif niddiskrivik. Inti bniedem li il-ġenwinità tiegħek tinħass ħafna. Iva. Bniedem. Ħaġa normali. Ma bniedem li xi kultant taf kif jgħidu tiltaqa' ma' xi ħadd u tħoss il-vibes hekk. U inti persuna li meta bniedem naħseb kulħadd jgħid kemm hello Glenn, imma il-hello Glenn ma tiġix għax hello Glenn, għax inti tagħti dawn il-vibes pożittivi ħafna u vera ġenwin. Issa ħanibda neħmar. X'introduzzjoni din. Grazie. Naħseb minna tjarana. Minna li ma nafx. Ma naħsibx fija dil ħaġa ġifieri. Naħseb naturali fija. Inti, you are very. Niprofa dejjem tipo l-ħajjek nara jien niprofa nieħu enerġija pożittiva mant li d-individu li qed qudiemi. U nagħtiha jien lura hekk inħobb, kemm jista' jkun għax il-mut fimni l-abba importanti wkoll f'dawn l-affarijiet, imma nipprova dejjem. U hekk inħoss jisu hemm din il-sempliċità f'ħajtek, mhux inti sempliċità ġifieri. You know what I mean? Hemm dik is-sempliċità li għalkemm għandek ħafna x'tagħmel, jisu hekk dejjem għandek dak il-outlook fil-ħajja tiegħek int li live and let live, hekk inħossok. Hekk inħoss vera, hekk inħoss fil-ħajja nipprova dak l-individu jien nirrispettaħ u kif inhu, imini u minnu, ċfiri dejjem kien il-motto tiegħi u hija xi ħaġa li naturali ħafna li ġifieri ma naħsibix. Jiena ma tagħmellix differenza f'ħajti x'tagħmel inti, dimenti li ma tweġġanix, ma tweġġax għal dak ta' madwarek. Tagħmel dak li tagħmel b'mod dinjutus. Min jien ninnoqgħod nidġdikak, jew taf kif min jien. U tant ieħor nippretendi l-ħadd ieħor jagħmel mi, taf kif? U nippretendiha b'mod ta' mhux għax nippretendiha l-kelma at the end of the day dak li qis nirrid nagħmel jiena ħanagħmlu diment ħawweġġel ta' madwari. Ġifieri issa tirrispettax dak li ħanagħmel jien, taċċettax jew le? Dik imbagħad hija problema tiegħek. Fil-fatt jiena inti paċna mux ħazin meta l-tqajna. U kien ħad pjaċir. Jena u koll. U tkellimna fuq xi ħaġa li naħseb jiena lilek saqsejtek. Għatlek Glenn, kienet diffiċli għalik to come out and say, listen, I'm gay, u inti tajtni. Vera perspettiva differenti. Għatli mel, jiena ħanħalli fidejk biex tajdli. Għatli jiena għatma pretendejt, għatma. Ħanejdlek jiena. Għatma kellek bżonn. Issa dik ħanejdlek ġveri, di mux kullħat forsi jgħaddi minna, ġveri jiena in isruħi
Il-kelma, ħanuża l-kelma bl-Inglis lucky. Xorta ma naħsibx li hija the best word. Jina qatt ma ħassejt il-ħtieġa li xina nemmen jina bħala Glenn, bħala individwu, illi jien m'għandix għalfejn ġenejt lilek. Jien is-sesswalità tiegħi x'inhi, inti qatt ma tiġi tgħid li ġifieri deregen naqa' fuq is-suġġett li tipo jina m'għandix għalfejn. Jina Glenn Vella, jina individwu ħobbni jien kif jien. U jħan ħobbu kun rispettak int kif int. Issa jena forsi l-familja tiegħi wkoll jaħsbuha bħali dejjem trabbejna b'dan il-mod illi naċċettaw il-kulħadd fil-ħajja, nħobbu l-kulħadd, nirrispettaw il-kulħadd. Ġifieri jiena qatt ma kelli din il-ħtieġa li I need to come out as a gay person. Jiena Glenn Vella, jiena uman. Taf kif? Ġifieri mux kullħat iħossa dil-bicċa jiswem l-ħtieġa li jina ritnejt li jina gay. I need to come out. Min iħossa dil-bicċa xogħol ġifieri, I mean, it's fine. So jina mux għatnejt tamil ħażin jew tamil tajjeb, imma jina qatt ma ħassej dik l-ħtieġa. Dejjem eċtħajti, jina dejjem eċtħajti ta' individu ta' jien min jien inħobb. Il-min irrid inħobb jiena ġifieri, so qatt ma kelli dik il-ħtieġa u nivera din hija xi ħaġa li nħossha. U nħossi li meta nara fil-midja soċjali pereżempju u persuni jitkellmu fuqha, nibda ngħid arda l-persuna għandu bżonn li jgħaddi minnha. Imma deep down ngħid imma għalfejn għandu jgħaddi minnha. Jiena taf kif ġifieri għalfejn. Forsi fi żminijiet passati kien hemm l-ħtieġa għaliex fil-verità il-komunità gay kienet iktar magħluqa minor taf kif ġifieri forsi kien hemm l-ħtieġa u dik thanks għaż-żminijiet passati u nies illi ħarġu fl-apert kien hemm iktar informazzjoni illum il-ġurnata wasalna fejn wasalna. Speċjalment ukoll anke Malta. Ġifieri ara fejn wasalna dejjem fejn naslu iktar, imma nemmen li issa huwa forsi żmien illi id-dinja fidim xi ħaġa Malta biss. Di dejjem taqa' fuq il-perspettiva ta' isni inti għax inti straight person, tipo inti bżonn tgħidli inti straight. Fil-fatt inti bżonn ngħidlek it's not about sexuality, it's about humanity. Jiena persuna, minix persuna ek, u fil-fatt inti għatli, u vera ek domt naħseb fuq ħafna, għatli jiena mel, dejjem għat moġbidek il-kelma to feel accepted. Jiena anka dik il-kelma, ġvera, int min jiena min jiena, biex niġi aċċettat, I'm not special. Jien min speċjali, għalija inti minti speċjali. U jien min jiena li għandi bżonn naċċettak biex inti tħossok aċċettat. Taf kif ċerret ngħidlek jien, din dejjem taqa' għax isa d-dinja għax ovvjament isek minnu l-iktar f'maġġoranza jisu għandu l-power kind of u l-komplament iridu they need to do a statement or something li biex tiġi jalla l-dinja naslu xi darba għalkemm nemmen illi ċertu pajjiżi ovvjament huma iktar minn oħrajn għaw ċertu pajjiżi li għadna pass 300 pass lura imma ġifieri so nikkontradixxi forsi li l-nifsi fuq dawn l-affarijiet għax ċertu pajjiżi it-tnid taf kif ċertu nies li jridu jiġu aċċettati u jitkellmu fl-apert biex in-nies ta' madwarhom ikun hemm marfin taf kif. Fl-istess ħin jalla naslu f'punt illi m'għandek bżonn.
Imma tiġi li ħassejt il-pressure, ovvjament inti ilek naqra issa. Mela, jiena. Ġili ħassejt il-pressure jew mort intervisti fej jgħidulek isma'. Ġili kien hemm momenti fi żmien meta kont iżgħar jiena. Fejn kienu jsiru programmi televiżivi pereżempju, qed neħdu sehem fil-Eurovision jew festivals u jkollok il-mistoqsijiet u l-intervisti, ħankun onest miegħek. Jien dejjem għext ħajti. Dejjem għext ħajti, naħseb. Dak li jrieda. Kien hemm perjodu fil-ħajja ma li jisma' kien jgħiduli semmi li inti gay tibqa' ħanġibu taf kif għax it's something cool. It's something cool. Jew jiena ħansemmi li gay għax nista' nerbaħ il-festival pereżempju. I never did it, I will never do it. U kull min kont ngħid imma jiena kan nerbaħ il-festival jew rid nagħmel propaganda fuq il-kanzunetta. U għax Glenn. Mhux għax Glenn, għax il-kantant Glenn, mhux għax jiena gay u m'iniex gay. U kont dik kienet deep down, kienet tweġġani sa ċertu punt għax imbagħad ma kont ngħid isma' jiena assertiv li m'għandix għalfejn jiena kellimni jekk titkellimni fuq l-imħabba ħankellmek fuq l-imħabba lura ġifieri. Isem tal-podcast. Kellimni. Ġifieri għaddejt minn dawk il-momenti. Imma kont assertiv biżejjed illi jisma' jien hekk irid nerbaħ xi ħaġa jew tagħmel intervista, irid nagħmel fuq is-suġġett li qed nagħmel f'dak il-moment. Deep down kont inħoss naqra pressure deep imma għaliex l-iktar kienet li kont nagħlem fi skola, naħdem fl-iskola u dat ngħidu way back. Jina, minix zaħir. Wejja. Dawn l-20 sena l-għandek. Times 2 plus. Dak kien żmien ieħor. Ġifieri illum min nitkellem differenti minn 15 sena ilu. Fil-fatt inti għatli li Sandro kont iddejja issejjaħlu fil-verità l-arus. Ġifieri qatt ma naħseb ħankun onest miegħek. Anka llum l-lum lejt il-raġel tiegħi, no biex ngħidha. Imma dak iż-żmien kon iktar għalkemm jiena dejjem xtħajti ma kontx konfidenti biżejjed li ngħid jiena arus raġel. U waħda mir raġuni kienet illi wan kont nagħllem ġo skola somehow kien hemm alkemija feeling vera illum ngħid imma jien fis-serjetà kont naħsebha hekk. Imma kont iżgħar. Ma kontx matur biżejjed, konfidenti biżejjed li jiena ngħid jiena qed niddejtja raġel. Ma kontx konfidenti biżejjed, imma jistijat il-każ ukoll għaliex anka there again hawn Malta is-suġġett kien iktar tqil. Qed tifhimni ġifieri hemm katina ta' affarijiet. U there again nerġa' naqa' fuq nikkontradixxi lili nnifsi imma li kieku ma kinux ċertu nies illi ħarġu fl-apert u tkellmu kieku ma kienx ikun hawn is-sitwazzjoni tal-ġurnata. Ġifieri għalhekk kont nikkontradixxi lili nnifsi nerġa' nsemmi l-coming out and not coming out. Ġifieri qed tifhem dik li kienet nerġa' ngħid kienet dak x'ħassejt jiena. Inti fimni mhux qed ngħidlu ħażin jew tajjeb, imma nemmen illi rridu naslu f'dan nixtieq u nemmen li naslu f'dan il-punt illi you don't need to come out. You know what I mean? I'm Glenn. Oh, that's it. And that's it. And u li tkun comfortable enough inti tkun miegħek innifsek u ta' madwarna, s-soċjetà ta' madwarna illi jekk jiena kell rajtni ma' qed niddejt ma' raġel ara. Mux tot, ara Glenn gay, ara tirri, għax jemma nuqqaċ nejt, ara narak ma raġel, ara Kelly. Straight, u xieġifiri straight, insomma. You know what I mean, imma. Fimtek. Għalfejn għanna nużaw daw il-termini, taf kif? Fimtek. Ista jkun inti l-lum, etħob mara, you know what I mean,
Li differenza tagħmel ħajti. X'differenza tagħmel lilek, x'differenza tagħmel lili. Fil-fatt inti għatli anki pereżempju bħal Gay Pride u hekk tgħidli Meli, jiena m'iniex tajjeb biex inkun il-leader imma inti dejjem tmur to support. I always did. Min ċifieri ħan nitkellem hekk ġuvnod żgħir. Niftakar il-Pride konna nkunu 20-25 ruħ, dejjem kont ta' support kif għattejt inti. Jien ma is ruħi bħala influencer jew xi leader dal-affarijiet minix tal-speeches, imma mbagħad ħanat is-support tiegħi. Imma wkoll dejjem kelli l-backup tal-familja, Emel, ġifieri din hija xi ħaġa. Li jiena dejjem kienet hemm. Sfortunatament mhux kulħadd forsi qed jismawna n-nies li huma ġenituri. Bla dubju, u jekk qed jisimgħuna, jien dejjem għamlu dan l-appell tiegħi, ġifieri jiena nemmen li jekk ta' madwarek mhux qegħdin hemm li tkun magħhom ħanitkellmu your circle of friends. Jekk dawk qegħdin miegħek imma l-core circle mhux qegħdin hemm, it's very, very, very difficult. Ġifieri din inħossa, issa jiena ma ddejtx minnha di sitwazzjoni, imma nħossa xorta. Għax nibda ngħid min bħal ommi u missieri u ħuti li vera dejjem kienu hemm. U ommi u missieri ma kinux hemm għalija. Għax Glenn, għax Gay, anka ngħidha jaqbadni. Tipo, mux suppost għandi ngħidha dil-biċċa xogħol, kienu hemm. Għax it-tifel tagħhom għax iħobbuni b'mod komplut kif jien u bħalma ħebbew il-ħut issu bil-oħra. U jħobbuna daqs id-dawl tajna jew ma nafx kemm iktar ġifieri. Iġifieri nibda ngħid possibbli li ġenitur ma jħobbx taf kif xirt ngħidlek jien il-wlidu għaliex is-sesswalità hija differenti. Nerġa' ngħid għalija xejn differenti, imma forsi minn norm għax dal-kliem, imma ovvjament issa nirridu nużawhom biex nispjegawhom. Bejn possibbli tkun vera isni jiena ma nifhimix. Di ma nimmaġinaħħiex. Imma sfortunatament u naf għax għandi sħab li għeddew minna ġifieri. U għaw ġenituri ġifieri u nibdejt dan iż-żmini ta' li jaqtaw minn tfal tagħhom għax jgħidulhom isma'. Jista' jkun. Taf kif? However, mbagħad tkun inti bħala persuna li tkun da bħal tkun assertive biżejjed, strong enough illi eventually inti tgħix ħajtek. Fid-dinja ma tistax toġob il-kulħadd, nemmen li deep down meta jkunu daw l-linja f'ġenituri pereżempju, il-weġġa tibqa' hemmhekk. Tibqa' hemmhekk, however, life must go on. Ġifieri imma it's difficult. It's difficult. Inti u Sandro, ilkom flimkien ħafna. 24, issa xedna fil-count u 23. Nofs ħajtek. Iktar minn nofs ħajti. Iktar minn verità. U 4 snin ilu issewwiġtu. Mhux vera. Ekku. Iżewwiġtu, ġifieri issa miżewweġ. Kif tħares hekk? I mean, relazzjoni daqshekk twila. Ma tantx għadek tisma' biha. Fil-fatt, I'm proud of it, ankun onest miegħek, ġifieri jiena daw l-affarijiet qatt ma kont nobsor li nista' nħobb daqshekk u li nista' niġi maħbub daqshekk. Issa jista' l-aħħar qatt għax daw l-affarijiet kultant ma tistax tgħid x'jista' jiġri, imma tittaħdem għaliha inti r-relazzjoni biex kemm jista' jkun tagħmilha s-seħħ. Fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja wkoll. Jiġifieri mingħajr ma nerġa' nsemmi għaliex ir-relazzjoni tagħna għax raġel u raġel hija differenti. Forsi speċjalment fi żminijiet passati. Fi żminijiet passati kienet iktar diffiċli. Għax ngħiduha kif inhi. Ħafna nies kienu
diffiċli. l-ajjiet, the rumor, il-tendenza li dawk gay, dawk ma jafux ikollhom relazzjoni, dawk moħħom biex jiġru l-emmulaw. U inti id-definizzjoni ta' mhux vera. Ekku. dik għalhekk kien ħossni proud of it, ġifieri bħal kull relazzjoni oħra għandek l-ups and downs. Bħal kollox ġifieri mhux qed ngħidlu kollox huwa wartu żgħar, imma kun hemm ħafna sabiħ illi da sabiħ iżommok maqut. Aħna bdejna, aħna l-istess etajna u Sandro, so aħna bdejna isak il-fażi tal-ħajja. Ġifi kemm kellkom? Naħseb laqas kellkom 20? Le, aħna kellna 18. Żgħar. 18 kellna, ġifieri u għaddejna qisna l-fażijiet tal-ħajja flimkien, ġifieri. Gibirtu flimkien. Ġifieri il-kawlat għamilnijom flimkien, il-buzzing għamilnijom flimkien, li tqum la ta' filgħodu wara xi parti u titlef ġurnata minn ħajtek. Għamilnija flimkien, ġifieri għamilna ħafna affarijiet illi isna ma kienx hemm xi ħaġa li ma għamilniex. Qed tifhem jekk Sandor tagħmel xi ħaġa ġinna ta' f'ħajtu, jiena sapportajtu u tant ieħor, ġifieri. There again, inħossni grat ħafna u nħossni għana dejjem il-familji tagħna dejjem ħabbewna. Hekk kif aħna bħalma għandna ħabbejnihom, hekk kif inhuma, ġifieri. Allura aħna il-kelma bl-Ingliż hija blessed, lucky, għax qas ngħidha l-kelma lucky nibdejt tinsama naqra sa xi xorti. Mhix xorti. Tifhimni? Blessed li aħna għandna familja, il-familji tagħna jħobbuna u aħna nħobbuhom. Ġifieri bħal kull taf kif bħal kull. Li kieku ġi xi ħadd fuqek meta kellek 20 u qallek isma' taf li xi darba ħadd tkunu miż-żewġin intkom. Kont temmen. Ma kontx noħlom żgur li u jinqas kont noħlom li xi darba niżżewweġ. Għax qisek irid ikollok iż-żwieġ. Inti ġiex tgħidli mmur barra minn Malta u niżżewweġ taf kif jina irrit nizzew, jina Malti, jina patriot esagerat, nħobb il-Malta, ħafna nħobba l-Malta, u jina għatma esperajtu l-immur barra minn Malta, għasnejx. In love with my country, with my Malta, ġifiri. U nħobb il-nis Maltin, jina jek, ġifiri, jina nħobb il-Maltin, nħobb nintaqma n-nis Maltin, jek nara n-nis, jimmin daw kan sefer barra u nara l-Maltin. Ħatmur tiġri fuq, mux tmur in-naħa l-oħra. Taf kif? Ġifiri, għatma kont nobsor li nista' niżżewweġ. Biss meta il-Gvern Malti dak iż-żmien ġifieri daħħal iż-żwieġ hawn Malta. L-ewwel net għenet, ġifieri dawn din xi ħaġa oħra, ġifieri forsi m'għandix taqsam mal-question, nemmen illi meta għandek leader, da f'kull pajjiż biex nitkellem Malta biss, meta għandek leadership għaddejja fil-pajjiż u qed tieħu ċertu deċiżjonijiet, dawk id-deċiżjonijiet ħat affettwa is-soċjetà. Il-mentalità. U l-mentalità. Ġifieri mhux hawn Malta, ġifieri anywhere fid-dinja. X'inti għandek ċertu partitari ta' partit politiku li qed imexxi. Li taf kif ġifieri x'qed jgħidu jekk inti tissapportjah bla ma trid taċċettah. Ħat affettwa. U taffettwa tajjeb. Għax inti jekk inti għandek il-partitari tellok fil-gvern whatever it is, ġifieri dejjem nitkellem isa politikament, ġifieri xina ma tantx nitkellem qas nifhem. Imma meta għandek xi ħadd qed illidja biex dan nista' nkun jiena meta qed nillidja xi ħaġa, x'ħanejt jien li clients tiegħi. Ħajjiġi validated. Ħajjiġi validated, fimtek. Ġifieri u dik rajt il-perspettiva tal-poplu Malti, pereżempju hawn Malta, qed tifhem? U anke tiegħi personali. Għaliex jiena mbagħad deep down, inxtelet fjamma. Li bdejna ngħidu nistgħu niżżewġ. Taf kif nista' ninaqat fi żwieġ u tgħid li kien hemm l-unjoni ċivila qabel se tagħmilha mhix żwieġ għalija. Għax jiena bħalma ntiżżewwiġ tmel. Darbtejn. Imma jiena għandek dittak iżżewwiġ li terba' darbiet, it's fine. Qed tifhem kif jiena ma tagħmilx differenza f'ħajti. Li kollok ċans. Qed tifhem u there again bħal kull ħaġa oħra. Mhux għax iż-żwieġ
Għax gay, għax iż-żwieġ. Għax ritlilu. Għax iż-żwieġ. Eżatt. Palma żewġ tinti, nista' niżewweġ jiena. Eżatt. Eżatt. You know what I mean, ġifieri dik għalija kienet xi ħaġa li qatt ma bsarta f'ħajti, daqqa Sandro, ġifieri, konna ovvjament kieku sabiħ kieku nagħmluha, imma rrid nagħmilha hawn Malta rrid nagħmilha. U meta daħlet insomma, ħadna l-pass konna. U ma dispeċini xejn, u jiena persuna tal-promises. Kadi għattili. Imma nħobb jekk għandek il-promise mel, bħalma ġejt sempliċement dal-podcast jien. I did my promise li nħaniġi. U jekk ħaniġi, ħanamluħ sewwa, taf kif ġifieri, jekk ma nistax, ħanejdlek ma nistax. U di ta' żwieġ kienet naqra xaġa kbira lija, għaliex jiena nħobb. Illum il-ġurnata ma konx ngħidha xar snin ilu. Ma l-esperjenza għalmitni li jekk nagħmel xi ħaġa jiena llum I need a closure. U nemmina di għax esperjenzajta u n-esperjenza mhux f'ħajti biss, jien esperjenza anke x'nara f'ħadd jien osserva ħafna wkoll. Anke aħna xi darba ħanispiċċaw. Nafu li hemm closure. Meta ma nafux. Imma issa di illum il-ġurnata jiena jekk ħanaqbad proġett irid nara an end. U f'dan l-end jista' jkun nispiċċa proġett u ħalli nerġa' nagħmlu. Imma spjegali għalfejn. Issa. Aħna sal għaliex meta ġejta żwieġ pereżempju, il-promise huwa kbir. Għalija kienet ħaġa kbira. Kienet ħaġa kbira. Li jiena irid inżomm dal-promise till the end of time. Di mhix proġett ħammur nagħmel kunċert. Għamilt dim talih u nafhem il-kunċert u dakinhar hemm spiċċa l-kunċert kapitlu magħluq. Din hi xi ħaġa għal dejjem. Ongoing, gux. U rrid insalva, nipprova, there again, diment li ma jinqaraw ċirkostanzi illi ma nistgħux inkomplu. Però l-weda tiegħek hija dik. Imma il-promise is a promise. Issa, jekk jiġri xi ħaġa, tiddiskutija u da, there again, diment li ma nweġġax il-ta' madwari jiena u jalla ma ssirx għax jiena naħdem biex ma ssirx ovvjament. Imma it was big. Għalik. It was very, very big. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan tamrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. Ma ħan fija mal-fej, għax inti tip ta' persuna tajjeb li tħobb proġett ikollu bidu u tmim. Pero żwieġ għalik huwa kaxxa magħluqa fejn hemm il-bidu imma tmim ħajjiġi ma' tmim tiegħek. Ma' tmim tiegħi. Jew tmim tiegħu. Till the end of time. U dik kienet qiegħda dik kienet kbira. Ek, tamillek ansjetà. Kien tamillek ansjetà. U se nitkellmu imma għalfejn inti proġetti trid il-closure għax l-ansjetà tiegħek tidħol ħafna fiha dil-biċċa tax-xogħol. U għax għamilt allura? Issa, jien m'għandix problema li nitkellem, ġifieri. M'għandix problema u very open. U niftakar, kont kellimt ma' Sandra tlu, tipo, qed inħoss tqila, kbira dil-biċċa xogħol.
U konna sibna ġifri lajnuna professjonali. Morta talk therapy. Għan terapista ta' ġifri couples. U Sandro bħali ġifiri m'għandniex problema illi aħna nitkellmu. Dik hija stigma ovvjament. Tifhemni fuq dawn l-affarijiet u għalkemm vera kultant ikun hawn l-istigma ma nafx għal fejn teżisti din l-istigma. Ma nafx kultant nibdejt imma bil titkellem ma' xi ħadd. Però tisper tisir aħjar, ġifieri. It's getting better. Ġifieri m'għandkomx għal fejn bażikament. Anzi tistrieħ, tifta' il-moħħ jistrieħ. Vera. U daw fi żwieġ ċivili ma jippreparak ħadd. Dik oħra ġifieri, waħda minn dawn l-inċidenti kun ukoll jiena ħan nidħol xi ħaġa daqshekk kbira. Taf kif? U ħadd ma jippreparak. Imma inti tieħu l-żwieġ bis-serjetà li għandu jittieħed. Għax illum il-ġurnata. Ma kudni forsi anke l-età tiegħi wkoll tagħmlek matur. Żgħira, isek laqqas biss taħsibhom ċertu. U fil-fatt kif qed insemmiha ħafna di. 10 snin ilu. Ma kontx naħsebha l-istess. So l-età tagħmel il-dak tagħha. Inti għad ħanamel pass u dan il-pass ħanamel b'serjetà. U niftakar morna u tiskanta kemm tagħmellek ġid illi titkellem u titkellem ma' ħadd professjonali. Di mhux xi ħaġa li titkellima ma' sħabek. Li inti titkellem u ġifieri u għanitni ħafna. Għaliex nerġa' ngħid biżwieġ ċivili m'hemm ħadd li jippreparak. Qed tifhimni ġifieri u jalla illi meta neħtlu ikun hemm daw eventwalment f'Malta tidħol xi tip ta' xi ħaġa li kien ħadd iżewwed mod ċivil ikun hemm xi ħadd talks whatever it is imma għandek xi tip ta' guidelines x'jiġri ma jiġrix mhux isek inti x'irid nagħmel x'irid kif irid napplika kif irid jiena ma jgħinuk don't get me wrong biex tapplika mhux ewwiba hemm inti iktar emozjonalment kellek bżonn għal xiex ġdieq għal xiex xwejt fiha x'inti. Però l-fatt li inti kontettati daqshekk serjetà li żwieġ huwa sinjal kbir li tant tixtieq li żwieġ tiegħek jaħdem li ovvjament tant hemm imħabba li naħseb dik iktar terapista urik isma' ara kemm int tħobbu li lest tidħol għal xi ħaġa li m'hemmx closure tiegħu. Ekku. Kif qed tgħid inti fil-fatt ngħid waqt is-session inżekk inħar kien joħroġ li għamil dal-pass għax tant tkun trid li dik il-ħaġa tagħmilha b'mod serju b'mod matur nitkellem hekk. U aħna konna COVID wedding. Koħa ngħidlek intkom kortu sfortunati, mbagħad fortunati fl-istess ħin intkom kellkom it-tiġ tagħkom mela kien ippjanat. Għandna kien f'April 2020 bang in the middle. Ekku imma rrid ngħidlek kif biex naqqaddin flimkien. Aħna lina ma żewġniex konna f'April għax ovvjament kienu kulħadd magħluq, ġifieri ma sajniex niżżewġu. F'aħna ridna niżżewġu għasek immorru jiena u weħedna u niżżewġu. Għax il-priorità kienet iż-żwieġ. Il-parti sabiħ. Sabiħ tibbażi. Imma mhux għall-parti. Imma għandna żwieġ. U ma ħallewniex li niżżewġu ġifieri laqqas immorru ċivil u niżżewġu bejn ma stajniex. Kollimkien maqful id-dar. Kellkom kollox lest. Kollox lest. U mbagħad aħna niftakar għamilna mbagħad iżżewwiġna mbagħad posponejna Jiġifieri you invited people. You uninvited. Imma issa uninvited kienet naturally għax dak kulħadd magħluq id-dar kien. Awtomatika kienet il-ħaġa. Imma mbagħad aħna posponejna konna għal Awwissu u sibna d-data li kienet 29 ta' Awwissu li kienet isu l-anniversarju tagħna fejn dak kien li żżewwiġna aħna laqna 19 sena flimkien. So kienet data vera speċjali. Għalikom. U posponina kollox, arġajna invitajna lin-nies, kollox, għattiċ u mhux tiċ. Imbagħad. U mbagħad 3 ġimgħat qabel eżatt reġgħet faqqat il-mewġa kbira ta' Malta. Il-mewġa propja ngħidilha jien. Immaġina l-zjeta kbira. There again.
Mbagħad daħal hemm il-finanzi fin-nofs kollox, tkun tagħmel il-party, il-preparamenti, inti tliet qabel tkun lest. Kulħadd jifhem ġifieri tagħmel il-communications kollha, anke last communications ikunu saru. So, u reġgħet faqqat il-mewġa l-kbira, so we can imagine konna. However, l-inkwittana kien there again iż-żwieġ. Mux li għax ħajerġa jala. Intkom rittu tiż-żewġ. Ħajerġa jala. U allura l-inkwittana ma nax ma kull ħajt gran fajna u nikkomunikaw jekk hux ħajala jerġa' kollox jew at least ikonniex iċ-ċans li niżżewġu. Eżatt. Party or no party. Mbagħad no party, u mbagħad jekk xi darba nagħmlu l-party nagħmlu wara jew ma nagħmlu xejn. I mean it's fine. Inti fem? Gawdejna fil-ħajja ġifieri għamilna parties. U l-akil jena f'malaqx kollox kien il-gvern ġifieri u stajna niżżewġu. U ġifieri hemmhekk dik kienet at least serħan il-moħħla niżżewġu. Imma mbagħad iridna xorta Bidlu kollox. Imbidlu kollox. Taf inti kollok id-deposits u mhux deposits. Ovvjament qed tisma' bli kien hemm naraw kif ħanduru magħha l-biċċa xogħol. Ovvjament ridna nerġgħu nagħmlu l-iktar kera kienet l-invite again. Dik kienet. Għax ovvjament. Stallet. Kelkom twaqqaw n-numru. Stallet u apparti l-istallet vera sitwazzjoni. Tiddejja imma. Ta' dwejja. Imma ovvjament. U mbagħad konna tajna line illi isma' just family and għandna kellna groom squad. Għana ma kenniex bridesmaids l-affarijiet ġifieri kellna ħbib tagħna li huma 5 very close dawk kollok il-ħbieb. Imma dawn ikunu mbagħad ikollok is-circle. Very close. Illi kienu ġa parti mill-groom squad, kienu ġa parti mit-team tagħna. U żammejna ġifieri vera numru vera żgħar. Li u vera kien tieċ intumu ħafna u jiena peress li ovvjament ċertu fa ġibu l-klansità u jiena control freak u Sandro bħali wkoll. Kienet ġurnata illi għalkemm kien kollox planned by time, kienet ġurnata fejn aħna konna rilassati u jekk xi ħaġa ma timxiex mal-ħin, it's okay. Iġifieri what I mean, kienet xi ħaġa kif taqbattejt. Il-COVID ġel ninħossni rilassat. You know what I mean? Fatlek jiena ir-riġidità tal-COVID lilek tagħtek flessibilità kbira. Ara naqra anke xkont kif taqbattejda. Ġifieri dik il-COVID jiena llimni daw l-affarijiet. Għallimna ħafna, xorta żewwiġt, against all odds. Ġifieri kienet xi ħaġa kelkom tbidlu kollox. Kollox, sal-aħħar ġimgħa. Imma against all odds, we did it. Ġifieri bqajna naħdmu u mbagħad there again nibqa' ngħid kemm jiena x-xort jagħti l-kelma. Li si persuna li tobdi kifin bil-sparar ta' moħħi kollu. Tifhem u wasalna. Ħadtu pjaċir ħafna. Ħafna pjaċir. Ħafna. U I don't regret. U naħseb ukoll nerġa' nagħmel it-tiġtijie, nerġa' nagħmel l-istess ħaġa. Ismani, issa mhux 4 snin ilek miżewweġ, issa. Nerġa' nagħmel. Issa nagħmel anniversary party u. Nagħmel wieħed kbir. Nipprovaw xi darba. Dalwaqt nagħmlu x'fehmni sentejn oħra, nagħlqu 25 sena flimkien. Hemmhekk. Lesti mela, lesti 2026. Ġod nippjana party. Daqshekk. Forsi li ħafna nies ukoll ma jafux li inti lilek kif qed narawk hyperactive ħafna, narawk verattit ħafna, però inti għandek l-ansjetà tiegħek li inti tiddilja bħal kulħadd. Biha. Jien anzjuż ħafna, ġifieri l-ewwel net narġa' jiena control freak. X'inhi għandi proġett kien nista' nowseb kollox jimmi bidu sal-aħħar. Għazak li kolli f'moħħi zinbinajt mux kullħat ħajfimni, taf kif.
Meta nafda f'ħaddieħor ġili ma jtunix l-istess enerġija li na nkun fejt fija, so hemmhekk tibda ġej l-ansjetà. Allora biex ma taqbadniex l-ansjetà, Tagħmel kollox in, u meta again imma mbagħad ma tagħmilx l-istress jikber u hekk. u l-ansjetà tikber xorta. It's a Vicious thing. vicious circle. Ġifieri issa illum il-ġurnata imma tallimt ukoll. Li kultant din ħanamela għanti għalili tamilili imma l-lum drajt li ma minn ħanaħdem għax naf ħattini ċert f'għaldi ħaneżellilek għax naf li ħattini dak li nishtiq u l-ansjetà tiegħi ħatonqos. Imma ovvjament l-esperjenza talmek, iż-żmien jgħalmek, tifhem, u tallimt ukoll there again nsammu l-COVID illi isma' din tista' ssir u forsi din nista' jiena. Lok nagħmilha hekk. And I'm still happy. M'għandux għalfejn jkun kollox perfett. Tifhimni? It's fine. Ġifieri mhux qed innaqqas il-professjonalità tiegħi. Dik Qed naqqas. no way. Le. Imma ma hemm limit fejn jiena ngħid isma' din nista' nagħmilha kif inhi, ħossni professional enough li nagħmilha hekk, imma mbagħad għandek 10 steps li minnhom daw għamil priorities tagħhom x'issa nagħmel within the circumstances li nkun fihom dak iż-żmien li nkun qed naħdem dik il-biċċa xogħol. Xaġa forsi li n-nies ma jafux għax mawx naħseb talim fuq biżejjed għax anke meta kont tkellimni inti kont LSE, però tħobb il-bidla u ġvera u issa jura vocal Jina musician fil-verità. Coach. Ma parti ekku. Eżatt. Ħanejdlek, jina gradwat fl-education, ġifieri bdejt pala l-LSE, ma bdejx nallem l-iskola xtaqt dejjem il-vuċi kienet priorità lija u li nallem klassi li kienet xi ħaġa kbira, għax ovvjament fuq il-vuċi għandek ħafna iktar stress. Għajdli! 20 sena. Mbagħad niftakar kont inħobb il-bidla, ġifieri nħobb there again. Nindem hemm closure. Ġifieri nkun nixtieq li x'imkien ħanaqta' line ġrat dik part of my life issa xabbih li nagħmel xi ħaġa ġdida. U niftakar mbagħad għamilt sentejn nagħlem resource centers, music, kienu li żbaħ naħseb sentejn li ħdim fl-education li żbaħ minn ħajti ukoll. Issa. Għaliex qed nagħlem il-mużika b'mod vera fun. Jien għandi dimettilek jien għandi l-iktar persuni għal-qalibi il-Maltin. Ħajjib kifet l-ewwel imma. Jiena tfal b'diżabilità u anzjani huma nies li vera inħobb. Esaġerat, ċirina inħobb iknar anzjana pereżempju jekk mixja fit-triq, qed ħan is-sindika. Sindika jrem il-kbar. U nieqaf hekk u nħares, Għalfejn imma. Xi ħaġa tant nara xi ħaġa sabiħa. Bl-Ingliż il-kelma it's endearing. Il-kelma. It's endearing. Taqbdek il-ħlewwa, ħlewwa f'qalbek. Ħlewwa, vera nħobbx narhom. U tfal b'diżabilità, fehmtek, tant kituni ferħ, ma nagħmel xi ħaġa, ma nafx inhi din ħaġa. So meta kont naħdem dak is-sentej, qed ngħidlek, kont nieħu biċi raġeb. Imma still, dejjem xtaqt li jiena nkun mużiċist full time fejn jiena nkanta u fejn nista' fil-ħin liberu tiegħi, liberu. X'ilhom huwa xogħol tiegħi. Fejn nista' naqsam in-knowledge tiegħi ma' ħadd ieħor. Ikolli klijenti jiġu għal lezzjonijiet u għas-sessions tiegħi. Anke lezzjonijiet illum ngħidulhom iktar sessions għax iktar nara sezzjoni fejn qed intaqa' ma' kantant. Li jiena min-knowledge tiegħi ħanejnu jew ngħinha tasal fejn tixtieqi, mhux fejn jirida jien. Fejn jixtieq l-individu. Tajjeb, jiġifieri u tiskanta kemm jiena wkoll nitgħallem int il-persuna. Għalax kultant speċjalment tiġu ċertu iż-żgħażagħ li jiġu llum jituk perspettiva oħra anke mużikalment fejn irridu jaslu. Li jiena qatt meta kont żgħir daqshom ma kont naħsibha. U llum joħolmu iktar llum il-ġurnata. Illum ta' 41 sena ngħid illallu. X'ambizzjonijiet pereżempju. Joħolmu iktar. Kif ħanejnhom imma jien? Kif ħanejnhom? Ġifieri u vera, ġifieri din it-tieni
sodisfazzjon kbir. So bqajt fl-edukazzjoni, fit-teaching, taf kif? Però mbagħad għandek il-mużika li hija passjoni. Taf kif b'mod differenti. U vera hekk, min kontent dak li nagħmel 100% ġifieri. U ma naranix fil-verità nagħmel xi ħaġa oħra. Ma naranix nagħmel xi ħaġa oħra. Kif semmejna l-mużika? Ħansemmu l-mużika mużika. Mużika. Inti erbaħt kont l-ewwel edizzjoni tal-mużika mużika. Terġa' tidħol jew? Ħanejdlek, dawn l-affarijiet nħobbhom, so never say never, biss ma qtajtx għal xina kull sena anke ma taħt semjin dejjem kelli kompetizzjoni f'mużika mużika. Ġifieri jiena nħobb inkanta, l-produzzjoni vera toġobni tal-mużika u l-kompożizzjoni toġobni ħafna li tikkrea xi ħaġa mhix xejn. Mbagħad immur l-istudio mal-arranġatur u naħdmu fuq dik toġobni immens. Tikteb il-mużika. Il-mużika. Eżatt. Mbagħad immur għand l-arranġatur, għand il-producer u mbagħad jagħmlu l-kliem. Mbagħad il-ġat il-kliem ma tantx ninqala ġifieri mbagħad l-awtur għax fil-kliem kieku taf. Iva inġenninhom, dik inġenninhom għax imma jaħdem ħafna phonically. Il-ħost tal-kelma mal-mużika insomma. So inġenninhom, isma' wekkiret wekkiret ija. Wow. U problema għax huma jridu jsibu l-kelma adattata u li tagħmel sens mal-lirika. So imma b'xi mod ma minn naħdem jiena jifmuni bil-ġen kollu ta' moħħi. Ironikament, meta niġi biex nikteb għalija nnifsi, vera nsiba diffiċli. Temmina? Insembi vera diffiċli. Biex nikteb għal ħaddieħor insibni iktar etiż u jiena u nikteb il-mużika u nisma' nibda nisma' l-ħossa tal-kantante u kantant li qed nikteb. X'in nisimgħu f'udnejja. Ma nafx, xi tkun dil-ħaġa, imma hija xi ħaġa built bil-fors ma talent, talent istintiv kważi. Hemmhekk u ġifieri, mbagħad meta nkun naħdem mal-kantant, ovvjament nimxi pass u nara l-kieċ, normalment inkun il-kantant inkun nafu, jien mhux se nikteb għall-kantant li ma nkunx nafu, ġifieri irid nkun konfidenti ħafna li jiena kan nikteb il-Melanie, naf il-range tagħha, naf l-istil, naf il-passjoni, naf il-qalb tagħha x'inhi, tifhem? U jiena nkun qed nisma'. Fil-fatt anke f'mużika u għandek xi kompożizzjonijiet li għaddew ukoll. Dis-sena għaddew ġifieri dejjem kont involut, ġifieri kantajt l-ewwel sena u erbaħtu u anke dik is-sena kelli kompożizzjoni ta' Avenue Sky dakinhar. U kull sena ktibt il-Bloodline, ktibt il-Jasmine, ktibt il-Ġada, ġifieri ktibt kull sena. Issa naraw din is-sena wkoll, ġifieri li nieħu sehem bħala kantant da bħal Eurovision. Tant sehem fil-Eurovision. Fil-fatt koħan saqsik, koħan ngħidlek baqgħna l-aħħar ftit minuti, koħan ngħidlek tiftakar mill-Eurovision 2011. Esperienzi sbieħ ħafna tal-Eurovision jien minn dak iż-żmien moħħi kien Eurovision jiena l-ewwel fejn għadni fejn nasa meta kont iżgħar kont iktar imma fejn. Kien Eurovision biss, kun ngħidlek il-kanzunetti ta' fejn huma biżminijiet kont fejn. U jisna tarġajna tinsix immur 14 sena ilu. 2011, 13. Dak iż-żmien Malta kull ma kienaw il-Eurovision so as a big thing. Kull għani tal-poplu, jeżisti sal-lum. So isek hemm sajna mmorru. Illum tantaw social media, illum tista' tkun taħdem biss kantant ta' social media. Vera. Taf kif ġifieri, illum ħafna opportunitajiet. Qabel kien Eurovision. Let's say kulħadd mill-kbir ta' żgħar ta' Eurovision. Vera. So ovvjament dejjem xtaqt li mmur l-Eurovision kont naħdem sena wara sena dejjem naħdem. Imma meta mort l-Eurovision kienet esperjenza sabiħa immens jien, ġifieri imma jkollek tgħidli isma' kif takar mill-Eurovision, jgħan ngħidlek. Tliet affarijiet iġuni ġo moħħi. Kemm min tost tlieta. Meta l-baħt l-Eurovision hawn Malta. Dik ċara kristall. Intom
niftakar it-toma, smuħan provanida, niftakar it-toma li ħassejt ġo Grizmejja. Wow. Dakinhar. Kelli su toma, taċtu kbir hekk. Tal-ansjeta u. Imma għatandi din il-memorja jistin xomba. Wow. Taf kif? U nitla fuq il-palk u nara fid-dress, jien kont dar Mediterran, u nara id-dress circle, ċita kien nis, mifquħ nis kien. U nara l-ommu u l-missieri, mu jċaċ nejda, skużan, tinkisir l-vuċi, ta' emozjonani din il-xena, naħseb huma qasja fuqha, sek jaraw da, jaraw żgur. Narhom bil-wifqa iċaċpu. Kienet vera hekk. U għandi il-memorja, xi ħaġa ħejżi hekk. Ħejżi. U nara dakinhar ta' mill-ċpali ta' bikkilili. Imma vera. U għandi dil-viżjoni tagħhom hekk. Ħejżi hekk u ma biss minn dak in-niskolla. Astem minn imma. Minn dak in-niskolla tara lilhom hekk. They stood out. Kiċabċpu hekk. U qed narhom bi slow motion, Kif ħassejt? Qed narhom bi slow motion. Ġifieri dik u dal-ħaġtu hekk fi Grizmejja ta' tipo għamilnija. Dik l-iktar li għandi ġo moħħi. Dik u esperienza sabiħa tal-Eurovision kienet meta ġejt lura. Meta ġejt lura mill-Eurovision, jisna Madonna rbaħt il-Eurovision. Għax ħanfakru naqra, inti meta tlajt inti kien hemm 1 mark, kontu ġejtu draw. Jien konna ġejna aħna Malta u Switzerland. U Switzerland kienet ilha ma tgħaddi fil-Eurovision snin twal. U konna ġejna it-tent. Imma r-regolament kien jgħidlek, skużana nixrob, kien jgħidlek, li min iġib liktar 12 jgħaddi ju. U għandna konna ġibna 2 12s u ma kienu ġabu 3 12s. U kienu ovvjament għaddewma. U jisa Malta, vera da kien nar, minħobb il-revizjoni u għek. Tipo ħadnija, tipo ħadu għin, taf kif. U jina anka, kont dizappuntat fl-istess ħin taf kif. Ma mx tagħmel. Imma ovvjament kont dizappuntat, xejn jina suppost. Għaddej. U kollina ma ngħaddu Malta wkoll. Żgur. Anyway, hekk kellu jseħħ. U niftakar meta ġejt lura. Ix-xena qatt ma ninsija. Ġifri dawk iż-żewġ xeni niftakarhom. Għalfejn. Instant. Spjega li x-xena li meta ġejt l-airport. Tal-airport mifquħ nies. Okay. Jien iktar jisajna vera. Sabba tafni. Jimma nħobx semmin, naf kif. Jien għantek nara n-nies nidħol ma' n-nies u għadu jġibu security. Nanka nejta nistħi. Nistħi ta' vera nejta di. U jisu ħira x'ma nafx min. Ġifiri, imma kienet overwhelming. Overwhelming ta' vera kienet. Li dawk it-tnejn, ġifiri, baqaw daw iż-żewġ xeni jint fal-Eurovision, baqaw f'moħħi ġifiri, tgħid il-performance le. Misa ngħidlek le, hemmhekk keda, imma instant memories huma daw it-tnejn. Daw it-tnejn. Proset. Issa never say never tuħu sem jew le, ġifieri nemmen dejjem millek ikollok jien ma nħoss sem f'xi ħaġa. If I don't believe in it, li għandi kanzunet trid nagħmilha, jekk nħoss sem, ħanna niġi l-aħħar ta' jew ma tgħaddix jew whatever. Imma what I did f'ħajti f'kull show li pparteċipajt dejjem għax hemm fil-kanzunetta li ħanħossni komdu ħankun ġenwin li ħanagħmel, ħankun ġenwin u ħanittrażmetti. Issa tintlaqatx le dik hija mhix fidejja. Jiġifieri hemm ċans jista' jkun Eurovision naħseb diffiċli tax. Kit ħafna. Ejja, taħlusu. Min iġdaqsik senju biex nagħmel.
Glenn, taf li għadda-l-ħin. Le, għamlu namlu ieħor, għamlu t-tnejn. Għawret jibqaw, da mux ħajitla. Għamlu pjaċira, ġibdu. Mint ħelu. Jina xinajdlek, vera. Thank you ħafna li ġejt. Thank you. Grazzi li għana jidlek tal-axħar din. Ġveri, kemm inti ġenwina inti u kemm inti preparata inti, professjonali immens men li tagħmel għax kienet intervista li differenti ħafna. Li ħliġ suġġetti li naħseb, mux naħseb, ma għettom fil-publiku, li ġifiri li għaliex ħaġa sabiħa. Grazie. Ħassejtni, ċetat li ħanamil din il-podcast. Thank you. Ovvjament mi għandi tim, warajja ġifiri. Proset li l-amu kol. Minix għawahdi. Għandix dubi. Grazzi, ħafna Glenn, qabel ma titlaq. Biex ġeja. Għandi naqra decoration ħelu għawek, dak presepju taraħ. Taraħ il-bambin fin-nofs, dak grazzi l-Valletta Glass. Wow. Orjulom, poġġiħem emmek, jow ximkien. Wow. U ma stajċi tini xaġa zbaħ, jena ħafna xogħol Malti. Allura rajtek. U għawek għanna di Icon by Antonia Banderas naqra fuħa grazzi l-Taxbix Perfumery. Thank you so much il-sponsors mela. Grazzi. Xinajdlek, Glenn? Ħad pjaċir immens. Thank you ħafna. Vera ħad pjaċir, għax u anki jena sirt naqra iktar close tijak. Vera. Grazzi. Jena qabel manala, nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali tiegħi, lil Gabivella għal-makeup, lil Hair by Allison, lil Morgan għal-ħwejjeġ u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Valletta Glass, Burger King, Majoka Spas,